Għal-jum ieħor pajjiżna reġa' rreġistra numru għoli ta' każi pożittivi ġodda ta' COVID-19, total ta' 46 każ. Min-naħa l-oħra kellna aħbar pożittiva hekk kif fl-aħħar 24 siegħa fiequ 48 persuna oħra. B'hekk issa t-total ta' każi attivi niżel għal 725 persuna, f'waqt li t-total ta' każi pożittivi minn Marzu l-hawn huwa dak ta' 1856, bil-persuni illi fiequ jammontaw għal 1121. Dawn in-numru jagħtu l-istampa sħiħa marbuta mal-pandemija f'pajjiżna u allura, kuntrarju għal dak li qed jagħmel il-Gvern, jinkludu wkoll il-każi pożittivi fost l-immigranti. Intant il-każi rappurtati l-erba' għadhom qed jiġu investigati. Mill-każijiet pożittivi illi ħarġu t-tlieta, 6 huma qraba ta' każi pożittivi. 2 persuni kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi. 5 ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol. 4 każi kienu importati minn barra, filwaqt li 2 każi ħarġu minn attivitajiet soċjali. Għalhekk kollox jindika li l-każi l-oħra li ammontaw għal 19 huma sporadiċi peress li ma ngħatat ebda informazzjoni dwar minn fejn ħadu dan il-virus. Jirriżulta wkoll qed jiżdiedu kemm il-każi importati kif ukoll it-trasmissjoni ta' dan il-virus f'postijiet tax-xogħol. Sissa din il-ġimgħa diġà kellna 205 każi ġodda ta' persuni li ttestjaw pożittivi għal coronavirus. U fid-dawl tal-fatt li każi pożittivi kull ma jmur qegħdin dejjem jiżdiedu, l-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna appoġġew lir-Repubblika Ċeka u lit-Tunezija fuq il-lista l-oranġo. Dawk il-persuni li jkunu sejrin f'wieħed mill-pajjiżi li nsabu fuq din il-lista għandhom jipprovdu ċertifikat negattiv ta' COVID-19 hekk kif jaslu lura Malta u m'għandux isir aktar minn 72 siegħa qabel it-titjira. Mal-wasta tagħhom f'pajjiżna mhux esklus ukoll illi jsir random testing fuq uħud mill-passiġġieri. Fuq din il-lista l-oranġo hemm ukoll il-Bulgarija, ir-Rumanija, Barċellona, Ġirona u Madrid. Fl-aħħar sigħat ġie żvelat ukoll li minn studju illi sar jidher li 10% tal-persuni li jaqbadhom dan il-virus ikollhom riperkussjonijiet li jistgħu jibqgħu ibatu minnhom għal numru ta' xhur. Il-kardjologa Melanie Zammid-Berg kienet ikkwotata tgħid li dawn is-sintomi jinkludu għejja, diffikultà biex wieħed jieħu nifs u ġieħ ta' ras, deni u ġieħ fil-muskoli kif ukoll depressjoni fost l-oħrajn.